Minn dokumenti uffiċjali u informazzjoni oħra li rnexxilhom isibu l-Kunsill Nazzjonali Transitorju Libjan, irriżulta li l-reġim ta' Gaddafi kien il-moħħ l-influss kbir ta' migranti illegali li fl-aħħar snin ġew Malta u fl-Ewropa. Il-Kunsill Nazzjonali Transitorju informa b'dan kollu lill-Gvern Malti fi żjara li għamel f'pajjiżna fl-aħħar jiem. Dan jikkonferma s-suspetti li Gaddafi kien qed juża dan il-fenomenu biex jirrikatta l-Ewropa. Fil-fatt, fis-sajf tas-sena li għaddiet Gaddafi kien qal il-Prim Ministru Taljan Silvio Berlusconi li jekk l-Ewropa ma kienet se tagħti l-Libja 5 biljun euro fis-sena, l-Ewropa kienet se ssir parti mill-Afrika. Is-suspett tal-Unjoni Ewropea u l-Aġenzija tal-Ġnus Magħquda għar-Refuġjati li Gaddafi kien il-moħħ wara l-immigrazzjoni illegali komplet tikber fl-eqel tar-rivoluzzjoni fil-Libja. Dan għaliex matul din il-kriżi f'temp ta' ftit ġimgħat l-att immigranti li telqu mill-Libja u ġew Malta kien jammonta għal 1454. B'kollox, mill-1998 sal-lum daħlu aktar minn 15,000 immigranti illegali mill-Libja, bl-akbar ammont daħal fl-2008 b'2775 immigranti illegali.